Tul is-sena li għaddiet, is-self tal-kotba minn libreriji pubbliċi naqas bi 17.3% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li fl-istess ħin uriet ukoll iż-żieda fin-numru ta' kotba akkwistati mill-libreriji matul l-istess sena. Infatti dawn żdiedu bi kważi 11%, b'total ta' 29,916 il-ktieb ġdid. Mark Camilleri, l-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, jemmen li waħda mill-fatturi li setgħu affettwaw dan it-tnaqqis tista' tkun is-sistema ta' tmexxija fil-libreriji pubbliċi. Meta affaċċjat b'mistoqsija dwar l-isfida tad-dinja teknoloġika, Mark Camilleri insista dwar il-potenzjal li għandhom il-libreriji pubbliċi. Ma rridx illi ngħid għaliex ma nemminx hekk illi l-nuqqas ta' self fil-libreriji f'Malta juri illi l-libreriji m'għadhomx b'xi mod jew ieħor validi jew sinifikanti bħala soċjetà. Il-libreriji huma istituzzjoni importanti immens għall-iżvilupp soċjali, kulturali, edukattiv u intellettwali tas-soċjetà. Iżda mill-istatistika jirriżulta wkoll li mhux biss naqas is-self mill-libreriji, iżda wkoll mix-xiri tal-kotba. Camilleri rimarka kif l-istatistika tirrifletti wkoll il-konsum tal-kotba li jsir mit-turisti li jiġu f'pajjiżna. Konna miljuni ta' turisti f'sena, dawn ukoll jixtru l-kotba. Ġifieri tnaqqis minn figura bħal dik tista' tkun ġejja anke minn dan is-settur ta' nies, mhux neċessarjament mill-Maltin. L-istatistika uriet ukoll kif matul is-sena li għaddiet ġew importati xejn inqas minn 15 miljun euro f'kotba, filwaqt li x-xiri tal-kotba u gazzetti kien ta' ftit inqas minn 50 miljun euro.